Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Hello, Żiżi! Żiżi ftit ilu għażli li tixtieq tilab logħba magħkom. Ara x'inhi tagħmel? Żiżi qed tolli riġlej għal fuq. Inti taf tagħmel bħala? Ejsa, ħanaraw. Ir-riġel tan-naħa tal-lemin, ir-riġel tan-naħa tax-xalluk. Issa, ħares l-isfel. Inti tista' tmiss subajk ta' saqajk? Tista' wkoll tot kemm għandek swaba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ara tetu, donnok isek soldat tetu. Tridux nagħmlu bħalu. Ara, hekk. Tolli l-kubtejk il-fuq kemm tista'. Isu donnu qabdu l-ġuħ issa tetu. Taf xiex? Anka jien donnu qabadni l-ġuħ. Importanti li ta' kuljum niklu ikel tajjeb u bnin. Malli niklu xi ħaġa ġisimna jsir qisu xi magna. Araw, kemm hemm partijiet differenti f'ġisimna. Snienna jgħinuna nqattaw l-ikel biċċiet żgħar. Mbagħad l-ikel jgħaddi minn ġo pipe twil. U waraw, jibqa' nieżel xplaħ fl-istonku. Mbagħad wara jgħaddi minn proċess daqsxejn twil. Sewwa kont qed ngħid li ġisimna huwa qisu magna. Għax anke waqt li aħna nkunu riqdin, ħafna partit minn ġisimna xorta waħda jibqgħu għaddejjin jaħdmu mingħajr ma aħna nkunu nafu. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narok, nispera tkun ferħan. Għax sama aħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.